In-naħa tal-Gvern bdiet l-ewwel seduta tal-Parlament għal din is-sena kif spiċċat tas-sena li għaddiet, jiġifieri bi kwistjonijiet bejn deputati u l-Prim Ministru. Id-deputat nazzjonalista Jesmond Mulliet irritalja l-kummenti tal-Prim Ministru Gonzi fuq il-problema tat-trap iswed. Wara aktar minn 10 snin ta' din il-problema, il-Gvern m'għandux biżżejjed kampjuni ta' trap iswed biex jagħmel analiżi xjentifika qal il-Prim Ministru illejla fil-Parlament. Bid-deputat nazzjonalista Jesmond Mulliet jirritalja u juri dubji li jekk il-Gvern mhux kapaċi jsolvi l-problema ta' trap iswed, ara kemm se jkun kapaċi jsolvi l-problema tal-emissjonijiet. Lorenz Gonzi kien evażiv ħafna fil-ħin tal-interpellanzi li saru mid-deputat tal-Gvern Jesmond Mulliet u mid-deputati tal-Oppożizzjoni Leo Brincat u Joe Mizzi. Id-deputat nazzjonalista Mulliet stieden lill-Prim Ministru jmur fil-ġnien tiegħu jekk irid jiġbor aktar kampjuni ta' trap iswed. Jiena niskanta. Dija jidher li din mhix xi ħaġa ta' rocket science, li xi ħaġa li hija suppost sempliċi. M'aħniex kapaċi niddeterminawha u mbagħad pajjiżna jrid jagħti kont lill-komunità internazzjonali fuq l-emissjonijiet tiegħu. Għandna jkunu responsabbli lejn nista' daw il-komunitajiet għax sinċerament jiena din ħaġa li tgħid li l-ammont ta' trap iddepositat mhuwiex tali li tista' tanalizzah. Jiena ngħidlek jagħmel wieħed fil-ġnien tiegħi u nixborlok biżżejjed. Mulliet qam jitkellem wara li l-Prim Ministru temm l-ispjegazzjoni li ta' fuq il-mistoqsijiet tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru qed jgħid li għandhom ikunu l-esperti li janalizzaw it-trap iswed u l-Gvern f'dan l-istadju ma jista' jgħid xejn qabel ikollu l-konklużjoni tar-rapporti tal-esperti. Fi studji li saru fi żmien Francis Zamir Dimek kien stabiliti li t-trap iswed ġej mill-Power Station. F'dikjarazzjoni tal-Prim Ministru dan l-aħħar kien ingħati li t-trap iswed mhuwiex tal-Power Station u għalhekk il-Gvern ma kellu ebda ħiel minn fejn ġej.